L-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna għadu ma rriżenjax minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali u Robert Abela għadu maħa ebda azzjoni fil-konfront tal-Professur Cicluna wara li dan tpoġġa taħt ta' akkuża brabta ma' serqa ta' Vital Stewart. F'intervista li tal-Times il-Prim Ministru qal biss li l-Professur Cicluna għandu jimxi fuq l-eżempju ta' Chris Fern irriżenja minn Deputat Prim Ministru għalkemm xorta żamm postu fil-Grupp Parlamentari Laburista. Il-buon sens se jirrenja stqar Robert Abela fil-waqt li irrefera għas-serjetà ta' Edward Cicluna illi dejjem poġġa l-ewwel skont il-Prim Ministru l-interess nazzjonali. Nitkellmu dwar proċess li jista' jdum xhur jekk mhux snin. U d-domanda li tqum hemmhekk hija jekk il-Bank Ċentrali jistax jiġi immexxi minn gvernatur illi minkejja l-atnadu dal-preżunzjonijiet tal-innoċenza kollha fil-konfront tiegħu u minkejja wkoll il-digritu huwa dak li hu fil-konfront tiegħu anke l-inkjesta. Ġifieri titkellem dwar kuntest tal-involviment jew in-nuqqas ta' involviment tiegħu. Imma mbagħad ukoll jiena naħseb illi u nemmen ukoll illi d-deċiżjoni korretta u li għandha tiġi trasportata b'mod analogu għal kariga li qed nitkellmu dwar, jiġifieri dik ta' Gvernatur tal-Bank Ċentrali huwa l-eżempju li ssettja l-eks Deputat Prim Ministru, l-eżempju illi ssettja s-Segretarju Permanenti Ronald Mizzi, jiena nemmen ukoll illi il-buon sens se jirrenja. In-nuqqas ta' Chris Fern u Edward Cicluna li joġġezzjonaw għad-deċiżjonijiet tal-Kabinet dwar il-ftehim kontroversjali tal-isptarijiet kienet waħda mir-raġunijiet ewlenin li waslet biex il-qorti iddeċidiet li għandhom jgħaddu ġuri. Il-qorti ddikjarat ukoll li dan kollu seta' seħħ biss bl-appoġġ ta' anbuta ta' individwi. Apparti Fern u Cicluna li se jinsabu formalment akkużati hemm ukoll Joseph Muscat, Konrad Mizzi u Keith Schembri li wkoll tpoġġew taħt qatt ta' akkuża brabta ma' din is-serqa tal-isptarijiet illi swiet lill poplu miljuni kbar ta' euro.